Kif intom tfal illum? Nispera li tinsabu tajbin? Jina Miss Ġozett u llum ħanaqralkom dan il-ktieb li jismu L-Orsini jgħoddu u jiċċaqalqu ta' Ruth Frendo, ippubblikat minn Motion LTD. Mela tfal, ħalli naraw se jagħmlu l-Orsini tagħna illum. Mela tfal, illum l-Orsini qegħdin jistidnukom biex tintaqgħu magħhom u għandhom invita likom. Aziz, Aziza, tifel jew tifla. Int mistieden, mistiedna għal-piknik mal-Orsini. Id-data hija llum u l-post huwa ġnini Lena ħal-Orsinu. Tista' tgħin l-Orsini jgħoddu il-bżieżaq li għandhom u forsi tintaqa' ma' xi ħadd ġdid ukoll. X'gost? X'taħsbu tfal tiġu għall-piknik mal-ħbieb tagħna l-Orsini? Mela ħanibdew naqraw tfal u naraw se jiġri eżatt. Mela, Henry, Whitney, Peter, Anna u Clyde qegħdin jagħmlu piknik. Tħobbu tmorru pikniks tfal intom? Ma' min tmorru? Jien inħobb imur ħafna mal-familja tiegħi tfal u l-ħbieb tiegħi wkoll. Kemm għandna ikel tajjeb feraħ Clyde. Naħseb kollha tieħdu ikel tajjeb magħkom mhux veru tfal meta tmorru piknik mal-familji tagħkom? F'daqqa waħda l-Orsini semgħu ħoss stramp. Imsieken tajt x'qata ħadu. Min jaf x'inhu dal-ħoss tfal? X'semgħu l-Orsini tagħna għaliex biżgħu? X'taħsbu li kien dal-ħoss tfal? Huma xtaqu jafu l-ħoss kien u minn fejn kien ġej. Tefa ta' ġebla il-bot minnhom kien hemm kelb rieqed. Għawaraw tfal il-ħabib tagħna. U tajt kemm kien qed jonħor qisu kontra baxx. Mella ħalli naraw issa l-kelb x'se jagħmel. Ara, il-kelb qam maħsud mill-irqat u skanta kif ra li l-Orsini imdawrin miegħu. Għallhom li kien jiddejjaq jagħmel l-eżerċizzju. Intom tħobbu tagħmlu eżerċizzju tfal. L-eżerċizzju importanti ħafna u veru għax iżommna f'saħħitna. L-Orsini xejn ma ħadu pjaċir jisimgħu dan il-kliem. Henry, Stiden, il-kelb għażin jingħaqad magħhom għall-piknik. X'taħsbu tfal? Ħajmur il-kelb magħhom il-piknik jew le? Jien naħseb li iva u suppost jieħu pjaċiru x'veru intom jekk tiġu mistiedna tmorru naħseb. Imma l-kelb xorta ma rridx jimxi jew jiċċaqlaq. Veru għażin dal-kelb tfal u mhux tajjeb hekk hux veru nkunu għażenin. Għalhekk bdew jiġbduh miċ-ċkinga biex jippruvaw iqajmuh. Ġebdu fuq li ġebdu imma kien kollu għal xejn. Il-kelb bil-qeda kien u bil-qeda kien biħsiebu jiqpa. X'taħsbu li ħajġri tfal issa? Ħajqpa bil-qeda dan il-kelb. U l-Orsini x'se jagħmlu issa biex jippruvaw iqajmuh? L-Orsini poġġew biċċa kejk, ftit passi l-bot minnu. Intom tħobbuh il-kejk tfal. Naħseb anke l-kelb iħobbu l-kejk hu. Issa naħseb mela forsi jiċċaqlaq xi naqra biex jiġi jiekol. Il-kelb żgur kien se jkollu jimxi biex jikolha, imma xorta baqa' fejn kien. Allura l-Orsini xtaqu jagħtuh talima u ġiethom idea brillanti. Mela tfal għandkom kurżità biex taraw x'kienet din l-idea? Mela ħalli naraw se jiġri issa. Mela, x'għandhom l-Orsini f'idejhom hawnhekk tfal? Għandhom il-bżieżaq u x'se jagħmlu bihom dawn il-bżieżaq u kemm il-bużieqa għandhom tfal? Mela nibdew noddu magħhom. 1, 2. Hawnhekk kemm għandna? 1, 2, 3.
U issa 4. 1, 2, 3, 4. Noddu kemm hawn? 1, 2, 3, 4, 5. U issa fuq il-paġna l-oħra 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nidder għandhom ħafna bżiża tfal. Għax hawnhekk għandna iktar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. U għaw, mela tfadlilna iva ta' 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. U issa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mela tfal, kemm għandhom bżiża l-Orsini tagħna? Għandhom 10 tip bżiża. U x'se jagħmlu bihom dawn il-bżiża tfal? Tridu taraw? Issa, hawnhekk x'għamlu bihom dawn l-10 tip bżiża? L-Orsini rabtu l-ispaga tal-bżiża madwar żaq il-kelb. Allura sa l-kelb x'se jagħmel tfal? X'taħsbu li ħajamel? Il-bżiża ġalu li l-kelb iqumu jimxi. L-Orsini neħħew il-bżiża kollha. X'taħsbu li ħa pjaċir il-kelb jimxi tfal? X'taħsbu? Il-kelb ħa pjaċir ħafna jimxi biex jirringrazzja lill-Orsini li kibhom fuq daru. 1, 1, 1. Illum l-Orsini għalmu lill-ħabib il-ġdid tagħhom li mhux tajjeb titażżen u tintelaq. Importanti ħafna tfal li nagħmlu l-eżerċizzju biex inżommu f'saħħitna u mhux noqogħdu nitażnu ma nagħmlu xejn. Kemm kienu ferħanin l-Orsini? L-eżerċizzju huwa importanti għax jgħinek tħossok tajjeb u żomm ruħek f'saħħtek. Hawnhekk naslu fit-tmiem tal-ktieb tagħna. Mela tfal, tridu nagħmlu maskla tal-Orsini. Mela kull m'għandkom bżonn huwa platt bħal da li naqtawlu fejn jiġu l-għajnejn. Taraw hawnhekk għandkom fejn jiġu l-għajnejn u mbagħad għandkom bżonn ftit karti tat-tajr imqattajn u nagħmluhom inwaħluhom fuq il-platt tagħna bil-kollha. Hekk tfal araw. Għandkom bżonn ftit biċċiet tal-pannu biex nagħmlu l-imnieħer u nagħmlu il-widnejn. Tkomplu twaħħlu l-karti fuq il-platt tagħna. U wara li twaħħlu il-karti kollha, twaħħlu il-pannu l-imnieħer
tpinġu l-imnieħer u l-ħalq u twaħlu il-widnejn hawnhekk. Barrek għandkom bżonn stikka li twaħluha fuq il-platt biex tkunu tistgħu tużawha bħala maskla tfal. Hawnhekk niġu fit-tmiem tas-sezzjoni tagħna tfal. Nispera li llum oġbitkom, nerġa' narakom darb'oħra bi ktieb ieħor.